insellmilkom eżis ħuti u nagħtikom il-ħadd it-tajjeb. U ġejt hawn bil-messaġġ li ħan nipprova nibda nagħtikom ta' kull ġimgħa. Ovvjament sakemm ma jkunx hemm xi attività importanti tal-Labor, għax imbagħad ovvjament ikolli mur hemmhekk għax wara kollox id-dover l-ewwel. Nisab ftit imweġġa għaliex ġibdula l-attenzjoni l-parruċċjali tal-parroċċa mhux uffiċjali ta' Burmarrat illi qed nabbandunhom ftit għaliex fi kliemhom qed nagħti wisq importanza lil partit u mhux lil parroċċa. Issa jiena min-naħa tiegħi hemm minni ma narax hekk. Iżda eżatt bħal Joseph illi huwa gvern illi jisma' jiena irrid inkun kappillan li nisma'. U fil-fatt kellmuni tal-festa u qaluli li waqajna lura u għandna festa fi kliemhom tal-ħara. U għalhekk jien qed nagħmilha bħala l-almu tiegħi bħala l-kappillan tal-parroċċa mhux uffiċjali ta' Burmarrat lill-festa li ġejja ħannifqgħu kullum kien. Diġà għandi preparamenti kbar, eżempju, pavaljuni kellna 10 ħanamel 50 dawl. Kellna 8 toroq li nixeluhom u issa ħanamlu 18 triq anke grazzi għall-Ministru Ejjem Borġ li minn hawnhekk insellimlu. Marċ m'għandniex briju. Għalhekk ħankunu qed inaħallsu lin-nies biex jiġu ishom extras tal-film. Anka ta' ħażabbar ħanitfu daqskemm ħajkonna nies, ħanoħorġu statwa ġdida ta' sagra familja ta' Burmarrat, il-familja Muscat. Xi ġmiel, tqila, ir-reffija mhux ħajħallsu huma imma ħanħallsuhom aħna wkoll. Nar. Se nkunu qegħdin nixtru in-nar kollu tal-imqabba u l-qrendi. Jiġifieri din is-sena dawn il-festi bla nar. Bħala banet. Irranġajna mal-banda tal-Pulizija, tal-Armata u anke l-ex brigata laburista biex il-ħoss ikun xieraq għal festa kbira. Ħankunu wkoll qed inwedu li flus mingħand il-Burmarradin mhux se niġbru għax ma rridux il-żieda illi tagħna Joseph fil-budget neħdu ilkom aħna għax aħna minn aħna biex noħduha. Però meta l-intenzjonijiet ikunu nobli il-bambin jipprovdi. Hold on. Il-ħadd it-tajjeb u l-bambin magħkom. Il-kbira wkoll? Mexxi. Ħanina ġadaħlu l-flus. Dir-revolut tal-ħaġeb. Kif qiegħed ma' subscribe,